l-kelma tkun spiritwalment. Tifhom? Tu titkellem għall-mulej dak li aħna jgħidulu talb, mhux talba x'treden, talba x'għandha komunikazzjoni. Treden hekk għal u dabba talba ħadd 55 darba tuqgħod tgħidha kuljum. Ulaqqa si realizza wara ħafna sin ħadd mandru ċertu darba li għandha xejn ikollu xejn negattiva. Vera. Qed tifhmuni għadhom dawk li sibuh? Aħna aħna hemm aħni. Fibni hu? Jiġifieri meta aħna nitolbu. Eżatt, meta għandek komunikazzjoni mhux one direct. Number one għallu ħajkellmek bil-Bibja, number one. Number two, ħajkellmek bl-Ispirtu Sant. Number three, ħajkellmek bil-pastor, bil-qandajja tagħna. Ben, taqli bomsa. Għax il-pastor, l-evangelist, il-brother il-ħin, jrid dak li jgħid irid jaqbel mal-Bibja. Amen. Issa, jgħidlek ovvjament għandna Ministries spiritwali u Ministries fil-ġisem ta' Kristu. Blajnuna tagħna bil-grazzja tagħna. Jiena niġi missilkom fil-mulej fi Kristu. Jiena biegħi kollok mis-soqsija, jinti teologika, mux imur nsaqsi għal da, daħu, mux mis-sirek, di għokdok, mux għombok, saqsi għal dawk li ma fuqek, li għandew snin ta' esperienza, għal tifmu, għamen, mux ma t-tħawdux ma t-tħiġ għal. Number 3, għalla mil-bidunet, dejjem xtaq familja. Jina għadu bil-ġrat għadni zew xurit. Il-tifelti għaj li ġosaj għaj għadam. Ġosaj. Il-tifelti għaj ġosaj għadda terti, jimur il-żaz għan kun għadda għad. Għaj zgħad. Għara daf li l-indisjaq me dajmu. Naf li għaj kun ta' barka z-żaz għaw għaj t-lirek. Imma l-missir jek għandu għallu sew għallu rijed li rridom fiħom. Ta' għakul ħatta rasu. Għal-riki għakri jisja l-familja bittu madwar il-missir, l-ibel, il-mejda tal-mulej. Ma jfittix għax il-pastor perfett, jo għax kull minimur kisja perfett. Kerri tħaj kien jen jgħidel xelba. Kien jgħidel kien jissi kisja perfetta u jinti tmur ma tibax perfetta. Ma t-istix kisja perfetta. Kisja għapoplu, kolla kemmaħna jettik bruna materaw. U bili mi tornot, tim matura ma dajk kollok challenge, mux ma dan il-filma dan il-ħali, u għeddi kulbu fe flimkien, kullħat kapu ċamela di klati u la grosti u satanizmu, kullħat kapiva. Ma bat ma tam bat nibdow, tibda il-son, u jturu na jtiru naħra. Tibda il-nota, fejna di klasi jizot. Għax li nħob bokta basse, il-djera, għattilis da kun tabla tħobni, għani fisa kħed kallu. Għamdek kun taf kħed tħobni. Il-basse li nħob bok, ħajjajna, u ħajjajna kħobba jitli, u ċbobni dhe kori u kol. Imma għax li xtiqni, għamben, għana daw kħi da t-nsuwom ċaħu. Daħna l-bibja, nittom u t-xirek. Fu tlieta toqgħod il-borba f'dak il-wadd. Amen. Għada hija l-aħħar ġurnata ta' sawmu tal-ta' River of Love. Għada għall-ewwel darba fl-istorja ta' fellowship ta' River of Love 18 sena ħajkolna servizi tnejn qalba kellha servizi. Għodduha bħala xi ħaġa sopranaturali u speċjali. Għadithom dak kollha li ħadet għandu llum. Għada rikom hemm. Fehmtu? Kollajna ħaġa speċjali, bejtu bħala. Ma fiex. Għala, għamsa ta' filmoto, għada l-ħazza. Għod t-sema la' Brazija. Għazgħu ma' d-għazgħu, għazgħu ma' d-għazgħu. Għajna bħla ma' kikut iġi r-rebċera, għajna bħla ma' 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 għajna Għallu l-umulej, istan iġi damma għamur mitfell ewel. Istan iġi damma għanu għu zimlaru għu zal ewel. Jek għalla se jaxlek,
kollox taħle bil-ħajja, għalew għal jiġi għalja. Usta, għamil kollox, ur, xor, kul, okol. Imma jek jem xaħġa għal, jisru, l-ewel, jisru. Inta naħ, taħi għalbe, jisru. Kalla ħajja t-kobja fazzon, jitam meċej. Kalla ħadet għalbe, jitib sekot taħi lejk. Amen. Halleluja. Bella, għawa. Jina għazazikom, jisim għamil jem. Għanistaxikom min huwa s-sit u l-mulej ta' ħajtek. Jekk inti tgħid lill-bambin, din mhux xajta, jiena għamlu ħana msuburek. Ġesu Kristu! Jeshua! Basta tafu! Mhux inkun taf l-isem, ma jfurtax hemm Jeshua! Jeshua jgħaddi, Ġesu jgħaddi, Jesus jgħaddi, Jesus jgħaddi, bambin ma jgħaddi. Amen? Ma importanti, right? Importanti. Bella aħna, un bad ħanejdek, dini għad deċizjoni tijak, jow xaħat sfurza, dini għad libera, għasta tijak. Dab li jinti, jek sbiċ, jieġi sfurzat, jista jieġi annullat. Jek li Magħmudija hija sfurzata, tiġi annullata, taqsim li kwajs kull eċċenti kbar. Tammela minn qalbek. Amen? Mela, mokkom għaw. Mela, lej li ntom issa, mokkom għaw. Fuduwa bis-serjetà, għax di suppost li tissir darba. Ma tissir li dejn issir għandu isma, post li issir għahra ma konċ nafxin għan għamel, għabat il-video u si mawzir. Ma tkun nafxin għan għamel, għan nafxin għan għamlu. Amen? U għara l-lum, għapparti li għara komada, il-fellowship fil-seba, il-riko t-għur veraw dak il-tnax il-video, għan kom tnax, tnax il-sija. Għalli t-istaxħu sew, dan il-kadrin, dinja l-lutrina beda mandali, infatti il-bibja tejlek l-lutrina tal-Magħmudija hija waħda minn pilastri tal-Kristjaneżmu. Amen, għara kemm importanti li tkun tafa di, tifhem, hemm ħafna xi talbu taħfa, di waħda minn pilastri. Amen, aħwan, mela dawk it-tnax il-lezzjoni, morru smgħu sew, amen. Mela intom, meta tinżlu fl-ilma, number one jew medju qatt nislu kull inch minn bidak. Għalix idejk barrew sajk il-barrew. Nislu kollox. Amen. Tibżawx. Bittini. Relax. Okkoma. Intom biex kommejtin. Kors. That's it. Relax. Istrakilja xe xinkella dek mittix medje. Amen. Relax. Alright. Ma kif u, kif u, għala ġest jisob ta' vittoria, għallu jidejk, għallu jgħassew il-mulej. Għal sekondi jina għamet ju, u għana għol għani tolbu għaliku, għani tolbu fuq. Għarraj għani tolbu fuq. U l-ċini, il-mulej jitlob biex il-mulej jibli bi Spiritu Santu, titkellem bil-lingi. Jekk kemm xi saħħ jew xi mamul li sekk weekend sellu l-ġurnata, tibqa' fil-pool, ma dawk kollha lil hemm fil-pool hemmhekk. Le, ċajta, ċajta. Jibqa kollox fil-pool. Jekk għandek xi marda daqshekk, tinħeles. Amen. Jekk hemm xi spirtu daqshekk, joħroġ. Jekk tisma'ni. Mhux qed ngħidlhom li ħajġilkom hekk. Imma jekk fossok jisem xi ħaġa, let it go! Mhux tirreżistija, let it go! Għax jista' jkun hemm min. Fostu zgom xkazi, jek ma jġurkom xej, u ma tfos xej, xorta tot. Xorta tot. Amen, aħna ma nibx bil-ħas, aħna nibxu bil-bat, bil-vin. Imma jek fos xaħġa, jek xek dil. Eh, għallija, let it go, let it go. Amen, alleluja. U dak li hi, nisprutu dalla jinsel fuqek, u t-bum persuna xil, amen. Ready? Missi għadis. Grazie. Għalix il-lumija ġurnata glorjuza fis-sema. Amen. Hija ġurnata fejn l-infern qed jitrieq. U dan il-pajjiż qed jitrieq. Amen. U lejn iddikjara li kull wieħed minn dawn in-nies. Illum hawnhekk jidru siġillati mill-qawwa ta' l-Ispirtu Santu. U mulej kull wieħed waħda minnhom iwettqu l-pjan ta' ħajjithom. Mulej qadis f'isem Ġesu Kristu. Użam, użom għal-glorja di għak fissir. Fissir għetu da Nazzaret. Amen, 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 amen.
molto fresco. Thank you.
Thank you.
Thank you.